X'sar minn Konrad Mizzi? Għadu qed jiġi investigat mill-Pulizija? Qabel l-elezzjoni tal-2013, Konrad Mizzi tpoġġa fuq quddiem tal-Moviment Laburista. Meta l-Labor rebaħ l-elezzjoni, Mizzi kien fdat bis-settur tal-enerġija. Mbagħad f'ideh kellu wkoll is-settur tas-saħħa kif ukoll fdawh bl-irwol ta' deputat kap tal-Labor. Fl-editorjal tal-erba tal-Malta Independent l-editur dar kif meta Joseph Muscat kien Prim Ministru, Konrad Mizzi kellu appoġġ li probabbilment l-ebda ministru ieħor fil-kabinet ma kellu. Meta l-iskandlu tal-Panama Paper ħareġ fil-beraħ u Mizzi nqabad li fetaħ b'mod sigriet kumpanija mal-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u E. Grant, Muscat kien hemm biex jiddefendihom. Turija ċara ta' kemm dawn it-tlieta jaħdmu flimkien mill-qrib. Fis-snin tiegħu bħala Ministru, Mizzi kien involut f'serje ta' kwistjonijiet kontroversjali li Malta għadha titkellem fuqhom sal-lum. L-akbar tnejn ikunu l-beħ tal-isptarijiet kif ukoll il-Montenegro Wind Farm. Il-popolarità ta' Mizzi bdiet tonqos meta Muscat ma setax jipproteġih aktar. Fil-fatt Robert Abela għażel li jwarrab lil Mizzi mill-Partit Laburista 6 xhur wara li tela Prim Ministru. L-editorjal tal-Independent ikompli jgħid li Konrad Mizzi huwa wieħed mill-membri parlamentari li ma attendewx għas-sessjonijiet tal-Parlament mingħajr ġustifikazzjoni. U quddiem dan kollu, Konrad Mizzi għadu qed jiġi investigat?